Il-mutilazzjoni ġenitali fuq in-nisa proċedura li tinvolvi tneħħija totali jew parzjali tal-organu sesswali tal-mara għandha titqies bħala reat kriminali. Għal dan id-deputat Laburista Chris Fearn waqt konferenza tal-aħbarijiet fil-preżenza tal-wib tal-Grupp Parlamentari Laburista Carmelo Abela. Id-deputat Laburista Chris Fearn ser iressaq mozzjoni privata quddiem il-Parlament għad-diskussjoni sabiex permezz ta' liġi li temenda l-kodiċi kriminali din il-prattika tkun meqjusa bħala reat kriminali. Chris Fearn spjega kif il-mutilazzjoni ġenitali fuq in-nisa hija drawwa prattikata l-aktar f'pajjiżi Afrikani u hija l-aktar esegwita fuq bniet żgħar. Minħabba s-sitwazzjoni dinjija tal-lum fejn qed ikollna taħlita ta' kulturi u immigrazzjoni, anke f'Malta jista' jagħti l-każ li bniet u tfajliet jgħaddu minn din it-trawma. Il-maġġoranza ta' din il-prattika ssir minn persuni li mhumiex kwalifikati f'postijiet fejn hemm nuqqas ta' sanità kif ukoll mingħajr l-oppju. Chris Fearn sostna li din il-liġi ser tkun qed tipprojbixxi mill-mutilazzjoni ġenitali fuq in-nisa issir f'Malta, kemm b'mod sħiħ jew inkella parti mill-intervent. Bil-dan l-appozz aħna qegħdin ngħidu li l-female genital mutilation kemm hekk issir f'Malta, kemm hekk issir barra l-pajjiż fuq Maltin, jew minn Maltin se tkun reat kriminali. Reat li jġib miegħu pena anke ta' ħabs ta' bejn 3 u 7 snin ħabs u bekk nkunu qegħdin nwasslu l-messaġġ li l-female genital mutilation f'Malta ma tistax issir. Il-liġi tipprojbixxi wkoll mill-proċedura ssir minn Maltin barra minn Malta, jew inkella li ssir fuq persuni Maltin barra mill-pajjiż. Barra minn hekk persuna li tħajjar lil xi ħadd ieħor biex jagħmel mutilazzjoni ġenitali fuq in-nisa ser ikun konsidrat li wettaq reat kriminali. Din il-liġi ser tkun qed ġor magħha pina ta' bejn 3 u 7 snin priġunerija. F'każijiet ta' mewt is-sentenza tista' twassal għal 20 sena priġunerija. Id-deputat Laburista spjega kif it-tobba u l-infermiera ser ikunu obbligati li jinfurmaw dwar din il-prattika mingħajr ma jkunu qed jiksru l-konfidenzjalità.